Il-Ħamis wara nofsinhar il-Prim Ministru Mexxej Laburista Dr Robert Abela żar l-impjegati tal-istazzjonijiet One. L-Amministrazzjoni ta' One laqet lill-Prim Ministru li żar kull dipartiment ta' One li jħaddem mijiet ta' ħaddiema. Waqt iż-żjara tiegħu Dr Robert Abela kellu kliem ta' tifħin għax-xogħol li jsir ta' kuljum mill-ħaddiema ħabrieka. Filwaqt li kellu kliem ta' kuraġġ quddiem it-theddida li qed jaffaċċja One minħabba n-notifika li tressqet quddiem l-Avukat tal-Istat u l-Prim Awla Ċivili biex tinfetaħ kawża kontra l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi ta' pajjiżna. Qal li huwa kburi bil-ħidma tal-ħaddiema ta' One. F'kummenti li ta' Chairman ta' One, Jason Mikallef, sostna li l-Prim Ministru Mexxej Laburista qed jagħti l-appoġġ kollu lil ħaddiema li għandhom familja u li jaqilgħu l-ħobża ta' kuljum billi jagħtu servizz il-qarrejja, semmija u telespettaturi. Iż-żjara kienet tfisser ukoll l-appoġġ mhux għax aħna kellna xi dubju ma l-appoġġ fiżiku, morali, b'kull mod u kif qalu bis-saħħa kollha għat-theddida li għandhom dawn l-istazzjonijiet illi hemm xi ħadd derlu jew jidhirlu li dawn l-istazzjonijiet għandhom xi darba jagħlqu darba l dejjem. Naturalment iż-żjara tal-Prim Ministru kienet tfisser ukoll kemm l-istazzjonijiet One Radio, One Television huma importanti ħafna mhux biss għall-Partit Laburista imma wkoll għal dawk l-eluf kbar ta' familji Maltin u Għawċin li storikament mill-1992 ilhom isegwuna. Iż-żjara tal-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela ġiet jumejn wara li l-General Workers Union iltaqet ma' tmexxija ta' One. Dr Abela tenna l-istess messaġġ li aċċennat il-Union sabiex il-mijiet ta' ħaddiema tal-istazzjon One m'għandhomx ikunu l-ħaruf ta' sagrifiċċju.